Dak kollu li ħdimna liħ b'sagrifiċċju kbir irridu naraw li ma nitilfuħx. Messaġġ ċar li twassal mill-professur Charmaine Gauci meta preżentat il-bulettin mediku fil-ġurnata li fih ta' tħarsa l-istampa preżenti tal-COVID-19 f'pajjiżna. Hi qalet li l-ftuħ gradwali u fi stadji differenti ta' negozji u servizzi qed isir skont il-livell ta' riskju ta' trasmissjoni tal-virus. Huwa għalhekk ukoll li f'dan l-istadju li l-pubbliku qed jintalab jilbes il-maskri. Issa il-minimu ta' persuni li jistgħu jinġabru fi gruppi ittella minn 3 għal 4 persuni. Il-Superintendent ta' Saħħa Pubblika saħqet li issa huwa importanti li jkunu evitati każi importati u għaldaqstant l-ajruport għalissa se jinżamm magħluq. Il-Professur Gauci fissret kemm importanti li f'dan l-istadju il-miżuri ma jitneħħewx kollha f'daqqa. Prinċipju ieħor bażiku huwa li aħna nevitaw li jkollna każijiet li huma importati minn barra. U għalhekk li jissadu iż-żmien li aħna niftu l-ajruport. Aħna rridu nkunu żgur li kontrollajna s-sitwazzjoni u nkunu qegħdin segwu x'qed jiġri barra minn Malta wkoll. Aħna wkoll nafu li jkollna repatriation flights ta' nies li huma residenti hawn Malta li għadhom barra minn Malta. Meta qed jiġu dawn aħna qegħdin nittestjawhom inżommuhom f'kwarantina biex żgur nipproteġu lill-poplu Malti minn nies li setgħu iltaqgħu mal-virus barra minn Malta. Dwar l-iżviluppi f'dawn l-aħħar 24 siegħa minn 1184 test kien hemm żewġ każi pożittivi, wieħed f'Għawdex u ieħor fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar li bħalissa għadu taħt kwarantina. Issa il-każi totali ta' coronavirus f'Malta telgħu għal 467. Fl-istess 24 siegħa 16 persuna oħra fiequ mill-virus biex issa t-total ta' persuni li fiequ u ta' 367. Meta jitnaqsu dawn kif ukoll l-4 fatalitajiet, in-numru ta' każi attivi issa u ta' 96 każ. Il-Professur Gauci qalet ukoll li aktar minn 14,000 persuna niżlu u użaw l-app imnedija l-ħamis li permezz tagħha il-pubbliku jista' jiċċekkja jekk għandux sintomi li jistgħu jindikaw il-preżenza tal-virus.